Din kienet reazzjoni tal-professur fil-Fakultà tal-Edukazzjoni Carmel Borch fil-ġimgħa li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar viżjoni ekonomika għal futur imsejsa fuq 5 prinċipji ewlenin fosthom l-edukazzjoni. Il-mira tal-Gvern issa hija dik li jmodernizza l-infrastruttura edukattiva ta' pajjiżna, b'mod partikolari ta' kif qed jiġu preparati l-edukaturi u l-istudenti. Il-Professur Borch fakkar li l-bniedem irid jgħix. Biex jgħix irid jiekol. Biex jiekol irid jaħdem u biex jaħdem irid jidħol fid-dinja tax-xogħol. Biex jidħol fid-dinja tax-xogħol irid jieħu l-edukazzjoni f'dinja li kull ma jmur qed tinbidel. Xi ħaġa importanti li qal il-Prim Ministru kienet propju li d-dinja tax-xogħol mhix statika, imma hija dinja fluida, hija dinja dinamika, hija dinja li tinbidel il-ħin kollu. U semma x'inhuma dawk il-ħiliet li l-edukazzjoni tagħti każ biex verament nkunu qegħdin nippreparaw it-tfal tagħna il-uliedna għal dinja tax-xogħol li qiegħda tinbidel mod dinamiku tajjeb u mod pjuttost maġġel. Il-professur fil-Fakultà tal-Edukazzjoni faħħar il-viżjoni tal-Prim Ministru fis-settur tal-edukazzjoni, imma qal li biex din tintlaħaq trid tiġi indirizzata sfida ewlenija fis-settur, dik dwar il-ħiliet bażiċi. Rridu nfakru lil kulħadd li l-edukazzjoni biex tkun sħiħa titmur lilin minn edukazzjoni għall-impjegabilità. Għaliex jekk tieqaf hemmhekk se nieqfu nitkellmu fuq edukazzjoni u nibdew nitkellmu fuq taħriġ. U allura din nitkellmu fuq ħiliet bħal il-ħsieb kritiku, il-ħsieb kreattiv, dawk il-ħiliet li jippreparawna propju għaċ-ċittadinanza f'demokrazija b'saħħitha. Il-Professur Borch innota l-viżjoni tal-Prim Ministru fejn tidħol it-teknoloġija u d-dinja virtwali. Saħaq li dan is-settur għandu potenzjal enormi, speċjalment wara dak li tallimna fl-aħħar xhur mill-imxija. Għalkemm xorta għadni nemmen u x'vera fl-inkontru which in which rajt il-benefiċċji. Li inti tagħmel webinar u qed isegwuk 17,000 ruħ naħseb differenti milli tagħmel lecture għal 20-30 ruħ. Ġifieri l-importanza li nħadnu id-dinja virtwali hija xi ħaġa li mhux biss kont naf biha, imma naħseb għax għexta issa sirt aktar aċċessibbli għaliha. Ġifieri m'hemm l-ebda dubju li d-dinja virtwali mhux weħida għandha potenzjal enormi.